Nhar il-ħamis il-mexxej Laburista Joseph Muscat irrefera għal każ tal-multi ta' iktar minn 700,000 euro imposti fuq il-Bank of Valletta waqt li fakkar li l-Gvern huwa shareholder ewlieni f'dan il-bank biċ-ċermen jiġi appuntat minnu talab lill-Gvern biex jiġor ir-responsabilità. Il-Ministeru tal-Finanzi ħareġ jattakka lil Joseph Muscat li jrid jindaħal fl-amministrazzjoni tal-banek. Iżda l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon f'dan il-każ il-Gvern huwa żbaljat illi jgħid illi m'għandux jindaħal. Pajjiżi oħra probabbli kien jintalab iżenja, ma li l-Gvern jaqbad u jgħid illi mhux se jindaħal fl-operat tal-bank bħalli kieku l-bank ċ-chairman ma appuntaħxu huwa żbaljat. Il-Perit Falzon jgħid li donnu l-Gvern qed jinsa li l-Bank of Valletta mhux bank normali b'sidien privati iżda il-Gvern għandu dak li jissejjaħ Golden Share bid-dritt illi jinnomina chairman. Bħala shareholder li jinnomina chairman, jekk iċ-chairman żbalja, allura m'għandux ikun sodisfatt bil-performance ta' chairman il-Gvern. Michael Falzon qal illi issa għandna iktar minn dikjerazzjoni waħda tar-regolatur tal-finanzi illi il-BOV żbalja u qal illi l-persuna li żbaljat hija dik appuntata mill-Gvern. Il-Gvern għandu obbligu tiegħu bħala shareholder ma jistax wieħed jgħid illi l-istorja tieqaf anti ċ-chairman, il-chairman li nagħmlu, il-chairman nagħmlu l-Gvern. L-eks Ministru Nazzjonalista jisħaq illi la ċermen assuma r-responsabilità ta' kollox, allura il-Ministru la appuntaħ huwa stess li ċermen għandu jieħu il-passi kontrih. Allura issa jekk il-Gvern kontent biċ-ċermen, ġifieri ħassum ir-responsabilità tal-żbalji li diġà assuma r-responsabilità tagħhom iċ-ċermen. Min-naħa tiegħu iżda il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek f'kummenti mal-ġurnal The Times faħħar li ċ-Chairman tal-Bank of Valletta u qal li taħt it-tmexxija tiegħu il-bank sar wieħed mill-aqwa fl-Ewropa. One News fl-aħħar sigħat għamel stedina lil Bank of Valletta biex jibgħat rappreżentant tal-Breakfast News bil-għan li tkun diskussa miegħu il-kwistjoni tal-La Vallet Multi Manager Property Fund, iżda din l-istedina ma kienitx milquha.